Iċ-Ċentru Interattiv tax-Xjenza Esplora nida app għal fuq il-mobile bl-aħlas, blan li jissaħħu l-ħiliet taż-żgħażagħ fl-qosma tax-xjenza, t-teknoloġija, l-inġinerija, l-arti u l-matematika. Iċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Jeffrey Pulicino Orlando, spjega li hawn nuqqas ta' ħiliet f'dawn noqsma importanti, iżda din l-isfida tista' tiġi indirizzata permezz tal-edukazzjoni u l-informazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo sostna dwar l-importanza li jkun hawn iżjed studenti li jistudjaw f'dawn l-oqsma biex ikollna l-ekonomija diversifikata u diġitali. Il-viżjoni tal-Gvern hija dik li nibnu ekonomija bbażata fuq l-għarfien u l-ħiliet tan-nies. U għalhekk li huwa importanti illi żgħażagħ u studenti jieħdu suġġetti li huma relatati mal-STEM, jiġifieri qed nitkellmu fuq suġġetti bħax-xjenza, it-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi qal li dan il-proġett li huwa possibbli grazzi għall-investiment ta' 400,000 euro fondi Ewropej jaħseb għal bidla kontinwa f'ħajja maġla. Aħna qed inħarsu lejn bidliet diġitali fl-ekonomija tagħna u allura għandna bżonn inħejju aktar żgħażagħ aktar ħaddiema f'dawk il-ħiliet illi din il-bidla qed iġib magħhom. U din l-inizjattiva żgur li hija pass fid-direzzjoni tajba.